Biex nagħlaq nixtieq ngħid kemmtejn dwar għaliex naħseb li din tal-lum konferenza speċjali. Fil-ktieb tiegħu ma' ħadd ieħor fil-fatt Literatura r-Revoluzzjon li ħareġ is-sena l-oħra romanzier Joseph Andras jgħid li aħna il-koll nikdbu f'epoka, dinja, pajjiż partikolari fih dan ordni ekonomiku, soċjali partikolari. Nistgħu nażlu li ma narawhomx, li ma nkellmuhomx imma xorta se nilqawhom fostna jew inkunu saħansitra għodda f'idejhom. Din il-konferenza għażlet li ma tinjorax il-kuntest tat-test. Għax waqt li l-kelma test m'għandix bżonn il-prefiss kun bħal Joseph Andras nafu li ma tistax tikteb jekk mhux f'kuntest f'waqt storiku partikolari dik id-dimensjoni storika li insisti fuqha Oliver Frigieri fi ktieb tiegħu l-idea tal-letteratura. Nafu wkoll li ma tistax taqra jekk mhux minn mument partikolari fl-istorja, ma tistax tinqata' mill-bniedem jew bniedma li int mill-esperjenza unika tiegħek mill-istorja li sawritek u tkompli ssawrek u tibdlek. Għalhekk ix-xogħol ta' Dunkarm, kull xogħol letterarju jibqa' dejjem ħaj, kull xogħol qadim jibqa' dejjem ġdid. Għax ma jistax jeżisti għajr fil-ġdid, passat kontinwament maqbud fil-preżent. U għalhekk minn banda nippruvaw naqraw lil Dunkarm fil-waqt storiku tiegħu, fil-medda storika u komplessa tiegħu. Ma naqraw wkoll lil Dunkarm kif rajna, millum, minn dan il-moment, minn din l-esperjenza, m'għandniex għażla. Nistgħu nippruvaw nagħlqu għajnejna u widnejna, imma dak il-kuntest kif jgħid Joseph Andras, xorta se jibqa' magħna, xorta se jibqa' jitwettaq permezz tagħna. F'dan is-sens din il-konferenza hija xhieda oħra tal-mod kif id-dipartiment tagħna dejjem jiddibatti mal-moment storiku li jkun jinsab fih, dejjem jipprova jifbu fl-istess ħin iħalli l-elma tiegħu fuqu biex nuża espressjoni ta' Dunkarm. Naħseb li biex tidħol f'diskussjoni ma' żmien ma tistax ma tinvolvix lill-istoriċi. Għax huma jgħixu kontinwament it-tensjoni li tirrakkonta l-istorja mill-perspettiva tal-attwalità, il-passat mill-preżent, u sikwit il-preżent mill-perspettiva tal-passat. Dan vizzju kbir fid-Dipartiment tal-Malti, kontinwament ninvolvu li kollegi tagħna fil-Fakultà tal-Arti u l-Ilien. Kontinwament niddakru minnhom u nippruvaw ndakruhom. Mhux biss għax id-dixxiplini llum huma interdixxiplinarji u aktarx minn dejjem hekk kienu. Mhux biss għax biex tispeċjalizza trid tara f'ħafna speċjalizzazzjonijiet oħra. Mhux biss għax nippruvaw nipprattikaw il-kolleġjalità fih dan id-dipartiment anke ma' sħabna fl-Università u l-Ilien, f'istituzzjonijiet waqdiet oħra u fil-komunità b'mod ġenerali. Imma x'il-sin għall-letteratura tagħna, l-kultura orali tagħna hekk jistħoqilhom. U f'dan il-pajjiż ċkejken irridu nitħattu ma' kulħadd, nisimgħu kull vuċi, naqsmu l-għarfien tagħna ma' kull min irid jisma' u josdin il-kultura ħajja u dinamika tagħna. Għamel dan nixtieq ngħid kelma oħra u nibda dieħel fl-istess ħin fir-ringrazzjamenti. Llum fis-27 ta' wara nofsinhar ċempi li l-kollega tagħna Professur George Farrugia għal jgħidrin qed inċempillek mill-qrendi u jien fimtu mill-ewwel. Kien ferħan se jtir, għax dawn l-aħħar ġimgħat ħadem bla qiegħda biex ikun lest il-ktieb bl-istudju li għamel kollega ieħor Sur Dwayne Ellul fl-aħħar konferenza Dunkarm li għamilna sentejn ilu. Ġifieri ferħan se jtir mhux bix-xogħol tiegħu innissu, imma bix-xogħol ta' kollega. Bir-riċerka ġdida li għamel, bl-għarfien ġdid li waslinna bil-ħidma tad-dipartiment. Dan huwa l-ispirtu li jeżisti fid-dipartiment tagħna. Dan huwa l-kuntest li fih issir din il-konferenza tal-lejla. U għalhekk ukoll din tal-lum kienet konferenza oħra speċjali. U allura minn barra li nirringrazzja lil George Farrugia li ħaħseb din il-konferenza u kull konferenza Dunkarm jkun ilu jaħdem fuqha minn sentej qabel. Nixtieq nirringrazzja lil kelliema, Professur Dominic Fenek, Professur Emanuel Mifsud, Dr. Simona Zoppardi, Professur Bernard Mikallef li mexxa,
Imma anki l-Sinjuri Joe Borch, Justine Somerville u Kirsty Azzopardi tal-promozzjoni, l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni tal-Università u d-Disinjaturi, Alan Paul Mizzi tal-filmat u Mark Micallef Perkont li qed jieħu ritratti, l-Arnold Dingley tal-taqsima tal-konferenzi tal-Università, l-ħaddiema li jieħdu ħsieb din is-sala li jaraw li kollox ikun f'postu li tkun nadifa. Lilkom li ġejtu għal din il-konferenza minkejja għal ħafna attivitajiet li hawn illum. U qabel ma toħorġu fuq il-LMA fejn bħalissa il-Professur Farrugia, tistgħu tieħdu kopja ta' ktib ta' Dwayne Ellul u tkomplu tferħu lill-Professur Farrugia. Imbagħad tistgħu tferħu lill-Professur Bernard Micallef u tieħdu sem fir-riċeviment li hemm minn barra. Grazzi ħafna.